Il-kubba mħabbla fil-każ tal-omiċidju ta' Defni Karwana Galizja komplet tikkomplika ruha, kif qed joħorġu aktar kontradizzjonijiet fix-xhieda mogħtija mill-middleman Melvin Toma, dan kif matul il-jum id-difiża komplet bil-kontroeżami tagħha. Sa issa f'dan il-ġuri minn xuta l-ieħor spikkaw diversi kontradizzjonijiet fosthom dwar il-bejl tal-Aħwa de Giorgio, il-Fulu u ċ-Ċiniż. Melvin Toma qed jgħid li Keith Schembri bagħat il-Kenneth Camilleri biex jgħidlu li l-bejl tal-aħwa se jkun possibbli. Iżda Kenneth Camilleri meta xed f'Lulju kien spjega li Toma kien li qed jippressaħ sabiex George u Alfred de Giorgio jieħdu l-bejl, fejn anke spjega li hu kien jipprova jkellem il-Keith Schembri Kastilja ma dan tal-aħħar beda jipprova jevitah. Keith Schembri meta kienet jixed ċaħat totalment li hu kellu x'jaqsam mal-bejl tal-aħwa fil-waqt li anke ċaħat illi bagħat il-Kenneth Camilleri kellem il-Melvin Toma. Tant illi qal li meta kien jara lil Camilleri fil-kuruturi Kastilja lanqas kien ħares lejh. Johan Cremona seb fin-negozju ta' Jorgen Fenech min-naħa tiegħu kien qal illi kien Toma li qallu fuq il-bejl u Kenneth Camilleri ddikjara li Keith Schembri kien talbu jfittex u jkellem lil Johan Cremona. Dawn u ħafna aktar huma parti minn lista sħiħa ta' xhieda kontrastanti li spikkat sissa matul dan il-ġuri li ilu għaddej mill-ewwel ta' Lulju. Intant matul il-ġurnata ntwerew aktar chats, inkluż konverzazzjonijiet bejn il-partner ta' Melvin Toma u t-tifla tagħha. L-aktar li spikka kienu konverzazzjonijiet dwar ir-ritratti li Toma kien ħama Schembri, meta f'mument minnhom il-middleman kien ħaseb li tilef dak il-famuż ritratt illi kienu ħadu f'Kastilja. Intant id-difiża implikati l-eks kummissarju tal-Pulizija Lorenz Kutajjar ħalsomma flus ta' 16,000 euro marbuta mal-proklama ta' Toma. Iżda l-middleman ċaħat li l-kummissarju ħaxi flus u qal li 16,000 kienet bluff. Toma qal li l-eks kummissarju Kutajjar qatt menu biex jikseb il-proklama u ammetta li rid proklama l-irwol tiegħu fl-omiċidju fuq l-akkużi ta' ħasil ta' flus. Toma ċaħat ukoll li kiseb il-proklama bil-kundizzjoni illi waħħal kollox f'Jorgen Fenech.